L-attakki fuq il-ġurnalisti li rajna nhar l-erba' quddiem il-qorti huma ta' tħassib. Kliem iċ-Chairman tal-Istitut Ġurnalisti Maltin Karl Wright f'intervent waqt il-programm Għandi xi ngħid. Bħala istitut mill-ewwel esprimejna t-tħassib tagħna għaliex ovvjament mhumiex affarijiet biex illi tara l-ġurnalisti jiżżefnu fin-nofs. Wright kien mistoqsi dwar dak li ġara qabel l-ewwel smigħ tal-każ tad-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi biex iwieġeb dwar malafama li fetaħ Peter Paul Zammit, eks-kummissarju tal-Pulizija. Partitarji nazzjonalisti b'rashom sħuna inġabru quddiem il-qorti jappoġġjawh u l-folla ma kinitx ikkontrollata b'konsegwenza li l-ġurnalisti ta' One News ma tħallewx jagħmlu xogħolhom. Il-partiti politiċi rridu jkunu iżjed responsabbli, rridu jaraw illi ma jżefnux il-ġurnalisti fin-nofs u jirrispettaw anke lill-ġurnalisti taħalluhom jagħmlu xogħolhom. Kien hemm min argumenta li ġurnalisti tal-One ma kellhomx ikunu preżenti fil-każ ta' Jason Azzopardi. Wright sostna li l-ġurnalisti tal-One kellhom dritt ikunu hemm daqs kull ġurnalist ieħor. Ma kellhom dritt ikunu hemmhekk? Għaliex le? Għaliex le? Mela l-ġurnalisti x-xogħol tiegħu mhux imur jkun preżenti kullum kien, mhux attività bħal dik biss. Kulli kellhom dritt ikunu hemmhekk. Andrew Azzopardi staqsa dwar każi fejn membri parlamentari ma jwiġbux għad-domandi tal-ġurnalisti. Ħaġa oħra li qed ninnotaw, Karlu, ukoll hija li il-membri parlamentari kun hemm ġurnalisti li jsaqsuhom mistoqsijiet u dawn ma jwiġbuhomx. X'inhi tgħid din fil-konfront tal-ġurnaliżmu għaliex jiena għalija l-membru parlamentari kif nifhimha jien għandu obbligu illi iwieġeb jew hekk mhux se jwieġeb għall-mistoqsija jgħid għaliex mhux se jwieġeb għall-mistoqsija ġifieri għalija huwa dmir, ma ngħidx imma huwa dmir fondamentali. Ġifieri naħseb illi l-mistoqsija li qed tagħmilha qed twieġibha inti stess. Naqbel perfettament ma dak li qed tgħid inti.